Waħda mill-problemi ewlenin li ħafna ġenituri ħabtu ċomma ħaf l-ħarjem kienet dik tax-xiri tal-uniformijiet tal-uliedhom. Fil-jiem li għaddew bosta ġenituri kellhom jistennew għal ħini twal fi kjujiet biex jixtru dawn l-uniformijiet, iżda xorta ma nqdewx għaliex ma sabux kollox. Fil-fatt ġenituri li tkellmu ma' One News qalu li minkejja li uliedhom bdew l-iskola, partijiet sħaħ mill-uniformijiet se jkollhom jinxtraw f'Ottubru. Waqt żjara fl-iskola primarja ta' ħalsafi, One News staqsa dwar dan il-Ministru Dolores Cristina. Skont il-Ministru x-xiri tal-uniformijiet waqa' lura għaliex il-merkanzija weħlet f'Port Barrani li ngħalaq għal siġġimat. Qalet li għalhekk il-problemi fix-xiri tal-uniformijiet żgur mhumiex tort tal-Gvern. Ma naħsibx li każ ta' responsabilità tal-Gvern jekk ikollok port barra minn Malta l-bot ħafna li jingħalaq għal siġġimat. Ma naħsibx li huwa responsabilità tal-Gvern Malti. Mhix każ il-anqas illi waqgħajna lura minn hawn Malta, li waqgħu lura minn pajjiż ieħor fejn aħna m'għandniex kontroll tiegħu. Fil-jiem li għaddew bejja tal-uniformijiet li tkellmu ma' One News iżda qalu li l-problemi nqalgħu għaliex il-Gvern ħareġ it-tender sal-beħ tal-uniformijiet tard. Mistoqsija dwar dan, Dolores Cristina qalet li t-tenders ħarġu fil-ħin. Tenders ħarġu fi żmien, issa naturalment kulħadd jibda jwaħħal f'ħadd ieħor. Riżultat tal-problemi fix-xiri tal-uniformijiet fl-ewwel jum ta' sena skolastika ġdida għad kbir ta' tfal l-aktar fl-ewwel sena tas-sekondarja marru l-iskola mingħajr uniformi. Kien hemm każijiet fejn dawn it-tfal kellhom imorru l-iskola saħansitra bl-uniformi tal-iskola primarja fejn kienu jattendu s-sena ta' qabel. Matul il-jum ta' tnejn, One News irċieva diversi l-menti minn għand ġenituri għaliex it-tfal damu jistennew it-trasporta l-iskola l-ħinijiet twal. Dan kien ikkonfermat mid-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Edukazzjoni Michelin Xiberras li qalet li kien hemm numru ta' lokalitajiet li kellhom problemi fit-trasport tal-iskejjel.